Il-ġnien tal-Marina f'Tal-Pjetà ngħata ħajja ġdida wara proġett ta' riġenerazzjoni estensiva. Dan l-ispazju miftuħ ta' aktar minn 4,000 metru kwadru li kien ilu mitlu għal numru ta' snin issa joffri ambjent sigur, modern u aċċessibbli għall komunità kollha mill-familji, tfal u anzjani sal-joggers u ċ-ċiklisti. Dan jinkludi greenway ta' 210 metri li jfissru kważi 1000 metru kwadru ta' passaġġi ġodda, struttura mill-eżerċizzju, bandli, fontana mtejba u sistema ġdida tad-dawl. Il-proġett li ġie inawgurat mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli u s-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia sar mill-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, kollaborazzjoni ma' Ambjent Malta u d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi. Il-proġett jimplementa l-investiment li sar tul ix-xatt tal-Imsida u l-Promenad tal-Pjetà sabiex tiġi ffurmata promenad kontinwa u moderna tul iż-żona tal-Port il-Kbir. Il-Ministru Dalli qalet li l-proġett hu pass ieħor lejn ħolqien ta' komunitajiet b'ambjenti aktar ħodor u sostenibbli. Issa qegħdin naraw li dan il-ġnien qed jgħaqqad mal-xogħol li għamilna aktar qabel dwar il-promenad li minn sa Maison twassal sa dan il-ġnien biex imbagħad inkomplu naqdu mal-ħidma li għaddejja fuq Imsida Creek ħalli jkollna promenad sħiħa li minn sa Maison twassal lejn il-gżira u tibqa' mixja lil aktar minn hekk. Min-naħa tiegħu Farrugia saħaq fuq is-sinerġija bejn entitajiet governattivi differenti, hekk kif il-Gvern se jkompli jaħdem fuq iż-żieda ta' spazji pedonali u miftuħa fil-lokalitajiet f'pajjiżna. Bħala Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi ser inkomplu naraw li dan l-investiment b'saħħtu li din ninvestu fil-komunitajiet tagħna nibqgħu wettquhom fi żmien li ġej għal ġid ta' kulħadd.